Jekk nisrani joqtol lil xi ħadd jirriżenja l-Papa, hekk sostna il-Ministru Michael Falzon waqt intervista mal-Professur Andrew Azzopardi fuq l-RTK kif kien mistoqsija kux se jerfa' responsabilità politika brabta mal-iskandlu tas-serq mill-benefiċċji soċjali. Michael Falzon jiġħad kategorikament illi se jkun qed jagħmel dan filwaqt li insista li Silvio Grixti diġà refa' din ir-responsabilità. L-ewwel nett jekk kien hemm responsabilità politika naħseb illi Silvio Grixti ġar responsabilità politika. Bħala Ministru tal-Politika Soċjali. Ġifieri di tajba wkoll. Il-gwardjan tal-benefiċċji soċjali. Jiena minti tnejn sara naqblu. Allora jekk wieħed minna wieħed minna joqtol li xi ħadd jirriżenja l-Papa bir-rispett kollu. Mistoqsi jekk jew il-Prim Ministru kienux jafu b'dan l-iskandlu qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022, Michael Falzon saħaq illi mhux se jitkellem għal Robert Abela ma bejniethom jitkellmu. Fi kliem sempliċi ma ċaħat qatt illi l-Partit Laburista ħeba lill-elettorat bis-serq illi kienet isofri. Il-Prim Ministru sentilu kien jaf li hemm din is-sitwazzjoni ta' ġimgħa meta neħħal il-Grixti meta talab il-Grixti jirriżenja. Kienet minħabba din is-sitwazzjoni? Ma nistax nitkellem għal-Prim Ministru biex. Inti kont taf imma sentilu li hemm din? Meta ovvjament il-Prim Ministru ġibet l-attenzjoni fuq dak il-każ mill-ewwel ġifieri aħna nitkellmu bejnietna tajjeb. Matul l-intervista ħareġ biċ-ċar li l-proċess ta' evalwazzjoni sabiex jiġu approvati dawn il-benefiċċji huwa mittiefes Andrew Azzopardi jiddeskrivi s-sistema bħala waħda falluta. Dan għaliex tal-inqas tmiem każ qed jiġi meqjus bħal wieħed sospettuż iżda il-Ministru oġbu jagħti każ biss il-160 wieħed konfermat bil-qorti. Falzon jisħaq illi dan mhux każ ta' xiri ta' voti u fl-istess ħin attakka lil min qiegħed jgħidan. Sa issa qed nitkellmu fuq 160 każ. Li inti tgħid li 160 każ inxtraw il-voti bihom bir-rispett kollu min qed jgħidha naħseb mhux qiegħed sew. Fid-dawl ta' dan kollu intqal illi huwa ironiku kif il-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid illi m'hemm l-ebda involviment tal-Partit Laburista dan meta fil-qorti intqal illi l-eks deputat parlamentari Laburista Silvio Grixti kien involut direttament. Intant mistoqsi dwar kriżi oħra li dan is-sajf spiċċa fiha l-Gvern ta' Abela minħabba l-imġiba tiegħu meta fil-Parlament mar kontra l-appelli tal-Partit Nazzjonalista u vota kontra inkjesta pubblika brabta mal-każ ta' Jean Paul Sofija, Michael Falzon saħaq li meta jħares lura jista' jgħid ħafna affarijiet. Imma illi kieku nata free vote xorta waħda ma kienx jagħti każ l-appelli ta' iż-żagħżugħ Isabel Bonnici. Tu kellek free vote kont tivvota hekk? Naħseb li kont nivvota mal-linja tal-partit, knowing li ftit jawis jien għamilt ħafna żmien involut fil-partit fl-organizzazzjoni, allura tiġbed party line ħanajtek. Meta mistoqsi jekk għandux komfort mit-tmexxija ta' Robert Abela, Michael Falzon sostna illi ħadd ma huwa perfett iżda aktar milli kwistjoni ta' żbalji hija aktar diffikultà illi tilħaq l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd. Dan fid-dawl ta' sajf mimli turbulenzi fosthom kriżi fil-provvista tal-elettriku, kriżi fl-iskart fit-traffiku s-sostenibilità u kriżi fis-saħħa mentali tal-poplu Malti u Awċi.